Għall-ewwel darba f'Malta għandna l-ewwel żona għall-Għawm Taż-Żwiemel illi tinsab f'Marsaxlokk. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri qal li sa mill-bidu nett tal-leġislatura dan il-Gvern ħadem qattih biex itejjeb is-settur ta' drittijiet tal-annimali u spjega kif din kienet waħda mill-wedji elettorali illi saret qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet illi issa qed titwettaq. U għastqar li dan huwa pass importanti ħafna fejn jidħol it-trattament xieraq tal-annimali, fejn il-Gvern dejjem qed jimbotta biex l-annimali jkollhom ħajja u dinjità aħjar. Tantu hekk li fisser kif fi żmien li ġej mistennija jitħabbru żoni oħra fejn iż-żwiemel jistgħu jgħumu. Din l-inizjattiva tingħaqad ma' oħrajn illi qed ikomplu jingħataw lil laqdiet mhux governattivi fosthom mogħtijiet lil dawk laqdiet li jgħinu fl-adozzjonijiet tal-annimali kif ukoll żieda fl-allokazzjoni ta' fondi magħrufa bħala l-Animal Welfare Fund li applikazzjonijiet reġgħu fetħu għat-tieni darba ftit tal-ġimgħat ilu. Iżda mhux biss. Però aktar minn hekk fi żmien u fil-ġimgħat li ġejjin ser nkunu qegħdin ukoll inħabbru servizzi veterinari b'xejn għall-NGOs u s-santwarji tagħna u bħalissa proprju qegħdin naħdmu fuq is-sistema kif din ser titħaddam u għaldaqstant we're looking forward ukoll sabiex nagħtu dan l-ekstra biex ngħidu hekk l-għajnuna ekstra lill-NGOs tagħna ħalli nkomplu naraw mixin il-qudiem. Min-naħa tiegħu Noel Montebello, id-direttur tal-Animal Welfare, esprima sodisfazzjon għal din l-inizjattiva li deskrivija bħala pass kbir il-qudiem għaż-żwiemel u għas-sidien tagħhom. Aħna bħala Animal Welfare dejjem qed nippromovu li nimprovjaw il-welfare tal-annimali. U fil-fatt naħseb dan huwa pass importanti l-qudiem fejn isma' tintuhom iċ-ċans li ħajkollhom żona propju għalihom, jiġifieri huma ħajjaħdu l-prajorità f'din iż-żona fejn ikunu jistgħu wara season li jkunu trenja u kollox issa ħajkollhom iċ-ċans li jinżlu fil-baħar, ħajkollhom iċ-ċans jgħumu jeżerċitaw lilhom infushom. Iż-żona għall-Għawm hija magħmra b'parkeġġ allokat għal karrijiet taż-żwiemel u se tkun aċċessibbli mit-2 sal-ħadd bejn il-5 u 8 ta' filgħodu u mit-3 ta' wara nofsinhar sas-6 ta' filgħaxija.